Bil-pjattaforma tar-rigg taż-żejt ta' Palumbo fl-isfond, iċ-ċermen ta' Fondazzjoni Valletta 2018 Jason Mikallef u sindki ta' lokalitajiet ta' madwar il-Port il-Kbir esprimew it-tħassib tagħhom dwar l-impatt negattiv li qed tħalli l-pjattaforma. Jason Mikallef spjega kif il-fondazzjoni li jmexxi hija firmatarju ta' ftehim iffirmat ma' numru ta' Kunsilli Lokali f'Settembru tal-2014 li għandu lan li jipproteġi ż-żona ambjentali u ekoloġika ta' din iż-żona. Fid-dawl tal-fatt li l-pjattaforma tkun deskritta bħala eyesore u sfreġju ta' waħda mill-isbaħ Veduti ta' pajjiżna, Mikallef appella lill awtoritajiet konċernati biex jieħdu azzjoni. Aħna nifhmu illi għaddej jew supposta għaddej ix-xogħol fuq dan ar-rigg taż-żejt jew fuq din il-pjattaforma tar-rigg taż-żejt, imma ma jistax ikun li da x-xogħol ma jkollux time frame, ma jkollux data ta' tlestija. Bl-20 ta' Jannar, 3 xhur biss il-bogħod, id-data ta' meta l-Belt Valletta tkun il-Kapitali Ewropea tal-Kultura, jiżdied it-tħassib tal-Fondazzjoni biex titneħħa din il-pjattaforma. Mikallef tenna li l-pubbliku għandu dritt ikun jaf jekk it-Tarzna ta' Palumbo u x'qed tonora l-obbligi maqbula fil-kuntratt tal-kirja tal-art pubblika. Għada se nkun qed nikteb lid-direttur tal-artijiet biex naturalment jingħataw l-ispjegi neċessarji ħalli naraw x'inhi l-pożizzjoni tat-Tarzna ta' Palumbo fid-dawl ta' din l-eyesore biex ngħidu hekk. B'reazzjoni, it-Tarzna ta' Palumbo qalet fi stqarrija li kisbu l-awtorizzazzjoni biex setgħu idaħħlu r-rigg fil-Port il-Kbir. Qalet li t-Tarzna rbet kompetizzjoni kbira biex ġabet dan ix-xogħol f'Malta u eventwalment assigurat kuntratt ta' sentejn li se jkun qed jiskadi is-sena d-dieħla.